Sena skolastika ġdida iġġib għażliet ġodda, għażliet li għamlu l-istudenti li jiddeterminaw se jkunu qed jistudjaw matul is-snin universitarji tagħhom. Fil-fatt l-Università se tkun qed tilqa' aktar minn 3900 student ġdid li se jkunu qed isegwu wieħed minn 942 kors. B'992 minn dawn huma studenti internazzjonali li għażlu l-Università ta' Malta biex isegwu l-istudji tagħhom b'dawn jirrappreżentaw aktar minn 100 pajjiż differenti. Filwaqt li bħal snin preċedenti, il-maġġoranza tal-istudenti huma tfajliet. Il-maġġoranza tal-istudenti aċċettati biex isegwu kors fl-Università għaż suġġetti li toffri il-Fakultà tal-Fema, fakultà li toffri korsijiet dwar l-ekonomija, il-management u l-accounts. Fil-fatt kienu aktar minn 600 student li għażu dawn is-suġġetti bil-maġġoranza se jsegwu l-kors f'livell ta' baċellerat fil-kummerċ. Korsijiet segwiti minn dawk li toffri il-Fakultà tal-Arti li hija waħda mill-akbar fakultajiet fih dan l-Università ta' Malta b'total ta' 16 il-dipartiment. Bil-maġġoranza ta' dawk li għażu din il-fakultà għażlu li jsegwu kors li wassal għal baċellerat fl-arti. Interessanti wkoll iż-żieda ta' studenti li din is-sena għażlu korsijiet li toffri il-Fakultà tal-Edukazzjoni. Fil-fatt in-numru ta' studenti żdiedu b'aktar minn 100 meta kkumparat mas-sena 2016. Il-maġġoranza tal-istudenti li applikaw din is-sena se jkunu qed isegwu Masters in Teaching and Learning. Żdiedu wkoll dawk li għażlu li jsegwi kors tal-liġi. Fis-sena 2016 kienu 299 student li ġew aċċettati għal dan il-kors. Filwaqt li din is-sena dan in-numru tela għal 333 student. Madwar 200 minn dawn se jkunu qed isegwu kors f'livell ta' baċellerat fil-liġi. Grazzi għal kollaborazzjoni bejn l-Università ta' Malta u l-Ministeru tas-Saħħa setgħu jiżdiedu wkoll in-numru ta' studenti aċċettati biex isegwu il-kors ta' dentistrija f'livell ta' Masters. Fil-fatt fis-snin preċedenti l-Università se taċċetta biss dan minħabba nuqqas ta' riżorsi. Din is-sena ġew aċċettati l-istudenti kollha li applikaw għal dan il-kors u li kellhom il-kwalifiċi neċessarji, total ta' 15 student. Bl-ispazji kliniċi addizzjonali ġew provduti mill-Isptar Mater Dei. Dan ifisser li matul din is-sena skolastika l-Università ta' Malta se tkun l-ispazju edukattiv għal aktar studenti meta kkumparat mas-sena preċedenti. Dan hekk kif it-total tal-istudenti żdied b'aktar minn 100.